Il-pis li qed iħossu diversi familji ħaddiema u anzjani qed jiġi rifless anke fl-istatistika hekk kif ċifri tal-NSO ikkonfermaw l-għafsa tal-prezzijiet u l-pressjoni li ġejja mill-għoli tal-ħajja. Inflazzjoni li qed tkompli tikber xahar wara l-ieħor. L-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fawwissu l-għoli tal-ħajja żdied minn 1.68% għal 1.75%. Apparti dan fuq perjodu ta' sena ukoll kellna żieda konsistenti fl-għoli tal-ħajja bi prezzijiet ta' prodotti bażiċi jiżdiedu b'mod konsiderevoli. Skont l-NSO fis-sajf kellna żidiet f'kollox. Żdied l-ikel, żdiedu l-ispejjeż relatati mad-djar, żdiedu l-prezzijiet tax-xorb, prodotti ta' kura personali, prodotti mediċinali, servizzi u diversi affarijiet oħra li nużaw ta' kuljum. Fl-aħħar 12-il xahar rajna lista twila ta' prodotti li l-prezzijiet tagħhom żdied, kellna żieda fil-prezz tal-ħalib, il-ħobs, il-prodotti bħal ġobon u yogurt, kif ukoll żdied il-prezz tal-bolol. Dan apparti d-daqqa enormi li ħalliet fuq il-ħaddiema iż-żieda fil-prezz tal-petrol u id-diesel. Dwar din iż-żieda l-UHM kienet talbet lill-Gvern ilaqqa lill-MCSD b'urġenza, talba li ġiet injorata. Anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija ilu xhur jenfasizza fuq il-bżonn li bħala pajjiż inqasmu l-ġid b'mod ugwali u naħsbu f'dawk illi mhumiex ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Din l-istatistika tal-NSO ħarġet ftit tal-jiem biss qabel il-Baġit 2020 fejn l-istennija hija kbira bit-tama li l-ħaddiema jirċievu waħda mill-aqwa żidiet tal-għoli tal-ħajja u l-familji jibdew ħossu l-effett tas-surplus illi l-Gvern tant jiftaħar bih.